Fil-katekiżi tagħna llum eżistijaj xtaqt li hekk nirriflettu ftit flimkien minn aspett li jolqot il-ħajja nemmen ta' kull wieħed u waħda minna f'ħajja ta' proċess ta' tiġdid tal-Knisja tagħna nfusna, tal-familja, tal-komunitajiet, tal-parroċċi. U dak li x'għand nitkellem dwar huwa n-nixfa spiritwali li ġieli ngħaddu minna fil-ħajja tat-talb tagħna eżistijaj. It-tiġdid tal-Knisja huwa marbut ħaġa waħda mal-ħajja tat-talb. It-tiġdid tal-Knisja huwa marbut mal-liturġija. Il-liturġija hija l-bażi ta' kull tiġdid fi ħdan il-Knisja ta' Ġesu Kristu. Però huwa fatt eżisti li anke l-iktar nies li jikkommettu ruhom fil-ħajja tat-talb jgħaddu momenti fejn jħossuhom qed jitolbu għal xejn. Iħossu li l-ħajja spiritwali tagħhom hija biżdlam, titlob u moħħok mhux hemm, tmur għall-adorazzjoni quddiem Ġesu fl-Ewkaristija u qisek qiegħed quddiem ġebla quddiem ix-xejn. Tipprova tibni l-kuntatt tiegħek malla imma donnu Alla moħħbi, donnu ma jeżistix, jekk xi drabi mhux donnu kontrik ukoll. Titlob ir-rużarju m'għandek l-ebda sodisfazzjon f'qalbek, titqarben u ma tħoxxejn fil-qalb tiegħek. Din hija realtà eżistej ta' diversi minna fil-ħajja tat-talb tagħna. U nixtieq hekk induru ftit u naraw għaliex xi drabi aħna ngħaddu minn mumenti ta' ċerta nixfa spiritwali. Jiena nixtieq nipproponi 4 raġunijiet jekk nistgħu nħarsu lejn il-ħajja tal-Ispirtu ġewwa fina għaliex aħna ngħaddu minn ċerta nixfa meta nkunu qegħdin anke nieħdu l-mixja tagħna spiritwali. L-ewwel kategorija ta' raġunijiet nixtieq impoġġihom taħt dik li ħansejħilha infedeltà. Infedeltà. Aħna eżistijaj ir-relazzjoni tagħna mal-Alla hija mibnija fuq il-fedeltà tagħna lejh. Issa hemm xi affarijiet eżisti li aħna xi drabi għandna ċerta infidilità lejn Alla u allura dik ittellifna l-gost tal-ħajja fl-ispirtu. L-ewwel mod kif nistgħu nkunu infidili lejn il-mulej hija bil-bruda spiritwali. Il-bruda li ħafna drabi tidħol fil-ħajja tal-ispirtu meta nibdew innaqru b'affarijiet żgħar, nieħdu l-affarijiet spiritwali for granted u nitilfu ċerta sensittività spiritwali. Fejn naf jien, tibda bil-mod il-mod, tuħu l-Ewkaristija for granted, qiegħed il-Knisja u tħalt isek m'hemm ħadd, it-talb tiegħek tgħidu bla doċċ, tiġi minnek il-ħaġa li hemm ċerta brudu, allura ovvjament il-ħajja tal-ispirtu, il-ħajja tat-talb mista timla l-qalb tiegħek. Tħossha boring. Ma din tkun ġejja eżistejjin minn ċerta bruda li aħna tista' taħkimna. U allura quddiem il-bruda soluzzjoni hija li inti tindem u terġa' tibda titlob. Jekk inti waqgħet fi bruda spiritwali indem. Ara biex naqarta bil-mod il-mod fil-mixja tiegħek. U itlob il-mulej jagħtik il-maħfra sħiħa u l-maħfra totali ħalli tkun tista' terġa' taqbad il-mixja tiegħek. Imma ara li jiddispjaċik profondament fil-qalb tiegħek. Il-bruda spiritwali eżistijaj tnikket tant l-Ispirtu Santu li jammar fina. Aħna maħbubin tiegħi, aħna tempju tal-Ispirtu. L-Ispirtu Alla jammar ġewwa fina permezz tal-mamudija, kemm hija verità profonda eżistijaj għal dawk minnkom li esperjenzajtu l-Ispirtu Santu jammar fikom. Fil-profond ta' ruħkom, ta' qalbkom, tal-eżistenza tagħkom hemm l-Ispirtu Alla. U kemm inniktuh meta minħabba l-bruda spiritwali nibdew innaqru l-affarijiet tiegħu u naħduh for granted. Fina jammar Alla. Ejda hija
ej doħti li l-ek nifsek. Jina tempju tal-Ispirtu tal-Alla. Fija jammar Alla. Kemm hija verità di. U xi drabi kemm aħna tqal biex narfuha. Kemm għandna ibsa biex inkunu f'din il-verità. L-Ispirtu tal-Alla jammar fina. Meta nitraskuraw l-affarijiet spiritwali, qed nitraskuraw l-Ispirtu Santu. Għax huwa hu li jitlob fina, huwa hu li jħeġġeġna, huwa hu li jispirana, huwa hu li jnissel il-Ġesu fina, huwa hu li jaqadna mal-Knisja, huwa hu li jaqadna bejnietna, huwa hu li jagħtina d-doni u l-karizmi kollha biex nevanġelizzaw, huwa hu li jagħtina l-imħabba lejn il-missieru lejn l-iben u lejh innifsu. Fil-bruda aħna ħaxnejtek nibirdu mir-relazzjoni tagħna miegħu u li jammar ġewwa fina. Ejjew nindmu u ma niktux aktar bibtiegħi tal-Ispirtu daqshekk ġentili li jgħix fina. It-tieni mod kif nistgħu naqgħu fl-infideltà eżistijej hija billi nirrifjutaw is-sejħa tal-mulej biex inċedu. Xi drabi il-ħajja spiritwali tagħna teħel xi ftit għaliex Ġesu ikun qed jitlob minna li aħna nċedu iktar il-ħajja tagħna lilu. Inċedu iktar minn ħajjitna lilu. Natuh aktar mill ħajjitna. Nħalluk jidħol b'mod iktar profond f'kull rokna ta' ħajjitna eżistijej. Imma xi drabi aħna l-mulej neqfulu ma nħalluhx jidħol kull fejn irid jidħol, indaħluh biss sas-salott li huwa nadif u pulit imma ma ndaħluhx fil-box room li forsi hemm l-imbarazz fiha. U xi drabi Ġesu fil-box room irid jidħol eżistijej u mhux jidħol fis-salott wara l-bib ta' barra fejn kollox jidher tajjeb. U allura meta aħna ma nċedux iktar profond dak li Alla jitlob minna, hemmhekk anke l-ħajja spiritwali tagħna tista' teħel. Għaliex Ġesu jrid idaħlek fiktar profondità imma inti m'intix tħallih. Għaliex tibża, għaliex tistħi. Għaliex taħseb illi min jaf se jiġri jekk iddaħħal Ġesu iktar f'ħajtek. U allura teħel il-mixja spiritwali tiegħek. Il-qaddisin eżistijej ma kinux nies ta' oxra tal-ewwel ftit livelli fil-ħajja fl-Ispirtu imma ċedew il-Ġesu dak kollu lill-mulej talabhom u għalhekk setgħu jduqu jaraw it-tibija tal-Alla b'mod iktar profond fil-ħajja tagħhom. Jekk hija din ir-raġuni tal-infedeltà tagħna u allura ta' ċerta nixfa fil-ħajja fl-Ispirtu, is-soluzzjoni hija li aħna inċedu. ċedi lil Ġesu dak li Ġesu qed jitlob minnek. ċedi, jekk taf li l-mulej jitolbok xi ħaġa tijielu. Tibqax granfat ma dak li Alla jrid. Jekk Alla jitolbok iċċedi xi ħaġa f'ħajtek, hija l-glorja tiegħu għal ġid tal-oħrajn u l-qdussija personali tiegħek. Hija l-glorja tiegħu, hija l-ġid tal-oħrajn u l-qdussija personali tiegħek. ċedi hija, ċedi oħti. Intelaq f'idej Ġesu huwa jerfek. It-tielet kawża tal-infedeltà tagħna maħbubin tiegħi tista' tkun is-supervja. Is-supervja. Li bil-mod il-mod iġġelek tibda toħda kontra Alla u kontra l-affarijiet ta' Alla. Irridu noqogħdu attenti għaliex din is-supervja eżistijej tammar fil-qalb tagħna. Aħna nies supervi. Minkejja aħna nismam din u dnub oriġinali fina huwa maħfur, il-bniedem il-qadim fina kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra Rumani kapitlu 8 jridu nkomplu nmewtuh u kif jgħid fil-Galatin kapitlu 2 irridu insalbu il-ġisem tagħna kontinwament, mhux qed ngħid il-ġisem fiżiku, il-bniedem il-qadim fina, it-tendenzi u l-ġibdiet kollha, l-ħażen, għas-supervja, l-gburija, l-lejra, l-vanaglorja, l-vanità, l-gura, x-xeħħa. Iridu nsalbu. Min irid jgħix il-ħajja profondament fl-Ispirtu Santu, irid issallab il-jien tiegħu kontinwament.
ma tistax timxi fil-qawwa tal-Ispirtu jekk il-jien tiegħek mhuwiex fuq is-salib kontinwu ma' Ġesu. Jekk m'intix imsallab kontinwament miegħu. Huma biss dawk in-nies li jissalbu ma' Ġesu ta' kuljum li jistgħu jgħixu l-ħajja fl-Ispirtu tal-Alla. Li ħajjithom jista' jkollha rebbija ġdida tal-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħhom. U allura eżisti jekk din it-tip ta' supervja li aħna maħniex insalbu mas-salib ta' Ġesu. Jew nikkonvertu nitolbu għadon tal-umiltà li niċċekknu quddiem Alla, li nkunu fil-verjetà quddiemu, li mniefqu niġġudikaw l-Alla l-istorja tal-ħajja tagħna, u għax Alla suppost jagħmel hekk, u għax Alla mhux fer miegħi, u għax Alla li l-insini, u għax Alla li ma jismanix, jew għax Alla dawar wiċċu minni, jew Alla ma jridx jaf bija, jew Alla jobodni, Alla kontrija, u kollu gideb tax-xitan li jiżżewweġ is-supervja tagħna biex jiġġelna nirribellaw kontra Alla. Ejjew neħtlu eżisti fil-verità u narfu dan id-dnub tagħna. Imbagħad eżisti xi drabi aħna ngħaddu anke minn ċerta biex ngħidlek nixfa spirituali fil-ħajja tagħna fl-ispirtu, mhux għal raġunijiet ta' infidilità, però xi drabi għal raġunijiet fiżiċi, għal raġunijiet ta' ħija fiżika, għal raġunijiet ta' mart. Aħna maħniex anġli, aħna għandna ġisem, aħna għandna emozzjonijiet tagħna, u dawn għandhom impatt fuq il-ħajja tat-talb tagħna, fuq kif aħna nirrelataw mal-Alla. Jekk jiena marit, ma nippretendix li ħanibqa' nitlob kif kont meta kont b'saħħti. Jiena ngħidha di anke b'esperjenza personali tiegħi fuq ġiex livelli. Għamilt żmien meta kien hemm ċirkustanzi fejn kelli bżonn inkun l-isptar għal xi operazzjonijiet bħala pazjent. Taħseb li se jkollok iktar ħin biex titlob forsi għaliex xi ħadd tkun qed l-isptar m'għandikx tagħmel. Però meta tkun marit ma jkollokx daqshekk il-moħħ tiegħek hemm biex titlob kif tixtieq. Anka meta kont kapillan fl-isptar sal-Luqa, tara persuni li jixtu jitolbu ma ta' int marit il-mart jikkondizzjonak. Għaliex aħna maħniex għandix il-ġisem tagħna jikkondizzjonani, jekk inti muġuħ, jekk inti għajjien, m'għandikx dik is-saħħa, l-konċentrazzjoni. Hemmhekk eżisti jridu nibdlu l-mod tat-talb tagħna f'dak il-każ. Jridu nibdlu l-mod tat-talb tagħna, jsir aktar talb ta' abbandun fil-mart. Kif kien it-talba ta' Ġesu fuq is-salib, missier nerħi ruħi fidejk. L-istess l-emozzjonijiet tagħna, jekk inti insab inkwitat, jekk inti qalbek imtaqla, jekk inti ħadd xi kedda, jekk inti tinsab imweġġa, jekk l-emozzjonijiet tiegħek jikkondizzjonawk sakemm dawk tpoġġuhom fidej il-mulej biex jieħu kontroll tagħhom huwa. Purtax bibti aħna bnedmin. Xi drabi hija fiżika tkun ilek għaddej minn xogħol għal ieħor, mix-xogħol għal part-time, min ikun qiegħed id-dar, il-kedda ta' tfal li jagħtuk ħaġa wara l-oħra. Jekk għandek it-tfal żgħar ma raqdux, mbagħad toqgħod magħhom, tispiċċa tejja, mbagħad il-ħin tat-talb tiegħek jitnaqqar, ċertament għandna daw ir-reperkussjonijiet eżisti, aħna ma ngħixux fi sħab u fl-ajru, aħna ngħixu f'din id-dinja, f'din is-sitwazzjonijiet tagħna. Allura hawnhekk anke għandna bżonn eżisti jekk nixfa tat-talb tagħna tkun ġejja mill-lejja u mill-mart, l-ewwel ħaġa nieħdu ħsieb il-mistrieħ tagħna. Għandna bżonn il-mistrieħ anke fiżiku tagħna, il-mumenti li jerġgħu jibnuna, rikreawna ftit, passiġġjata tajba, mort ftit dejn il-baħar, awma tajba, gawdejtu il-kampanja, xi drabi safra tajba, il-mistrieħ eżisti. Il-mistrieħ huwa importanti, anke Ġesu kien jitlob l-apostli biex jistrieħu, biex jistgħu jkomplu l-ħajja tagħhom fl-ispirtu. Li anke nieħdu l-kura neċessarja li għandna bżonn. Jekk xi drabi jekk ċerta persuni anke jbatu fil-ħajja tat-talb tagħhom għax ikunu għaddejjin minn ċerta depression u forsi jaħsbu li bit-talb ħajinħelsu mid-depression, ċertament jekk il-mulej jrid jista' jfejjaq, però nafu li d-depressjoni li anke teffettwa l-ħajja tat-talb xi drabi għandna bżonn ċerta kura psikjatrika għaliha. Allura tkun tajnuna lina. Naf nies eżisti hekk li jippruvaw ħafna li jeħelsu mid-depression billi talbu. Naf nies li fiequ bil-qawwa tat-talb, però naf nies li mulej ma fejjaqhomx
permezz tat-talb il-marit jagħtihom il-fejqan permezz tal-mediċina, allura importanti li nieħdu l-kura neċessarja. F'dal-mument anke tajjeb ukoll meta nkunu għaddejjin minn mart illi niffukaw it-talb tagħna wkoll fuq il-meditazzjoni ta' tbatija ta' Ġesu. Meta aħna nimmeditaw, meta aħna naħsbu eżistijaj fuq il-passjoni ta' Ġesu u aħna ninaqdu ma' Ġesu fil-passjoni tiegħu, allura kil-ħajja tat-talb tagħna forsi aħna nkunu rridu tibqa' kif kienet qabel, ma lessa huwa l-mument li nkunu iktar fil-mulej fid-tbatija tiegħu bil-qawwa tal-Ispirtu. It-tielet raġuni eżistija li aħna xi drabi ngħaddu mill-mixja hekk f'ċerta dlam u nixfa spiritwali hija għall-purifikazzjoni tagħna. X'nifhmu bil-purifikazzjoni tagħna ħbibtiegħi? Il-purifikazzjoni tagħna hija din. Aħna meta tajna il-ħajja tagħna kompletament lil Ġesu u tammidna u mxejna wara il-mulej, fina xorta waħda tibqa' it-tendenza għad-dnub, tibqa' tendenza lejn il-ħażen. Il-jien tagħna, l-egoizmu tagħna jibqa' jidħol f'kollox. Salm 139, vrus 23-24 dinna għarbinni u Alla wara f'qalbi, flini u kun f'sibieti, ara nixmiexi fi triq ħażina u mexxini fi triq ta' dejjem. Mhux qed tara int jekk inti xmiexi fi triq ħażina il-qalb tagħna, l-profondità tagħna xi drabi miġbuta lejn il-ħażen u dnub laqas aħna ma nirrealizzaw. Allura ħarbinni int u Alla, int tara f'qalbi, int tiflini, int kun f'sibieti, int jara nixmiexi fi triq ħażina u int mexxini fi triq ta' dejjem. Għandna bżonn eżistej nieħdu fil-profondità tal-qalb tagħna li xi drabi għadha mhijiex kollha kemm fil-mulej. U meta ngħaddu minn ċerta nixfa spiritwali, hekk il-mulej jkun qed jippurifika l-qalb tagħna mill-jien. Ikun qed jippurifika l-eruq tagħna li kunu għadhom mhumiex f'Ġesu. Littra Kolossin kapitlu 2, vrus 6-7 jidilna San Pawl. Intom il-qajtu l-Kristu l-Ġesu l-mulej, ejxu mela maqudin miegħu. Niżlu eruqkom fih u ibnu l-ħajja tagħkom fuq. Aħna forsi l-mulej il-qajnieh, però maħniex ngħixu maqudin miegħu u ma niżilniex l-eruq tagħna fih u maħniex nibnu l-ħajja tagħna fuq. Li tilqa' l-Ġesu f'ħajtek mhux biżejjed. Tgħix maqut miegħu, tniżżel eruqek fih u tibni l-ħajja tiegħek fuq. U allura xi drabi eżistijej il-mulej iġelna niddependu ħafna aktar minnu meta jinħeba f'ħajjitna biex inħossu l-bżonn tiegħu u nduru lejh u noqogħdu ħafna iktar fih. Meta Alla l-imbierek eżistijej jinħeba fit-talb tagħna, fil-verità jkun qed jippurifikana hekk fuq 4 livelli partikolari. Il-purifikazzjoni tagħna ssir l-ewwel ħaġa fil-fidi. Li aħna ma nibqux nemmnu għaliex fil-bidu li aċċettajna l-Ġesu fil-ħajja tagħna, fil-bidu li ntqajna miegħu, aħna inkunna esperjenza spiritwali li tolqot anke l-emozzjonijiet tagħna, bkejt, ħassejt li maħabba Alla, ħassejt ferħ ġdid, ħassejtek taqbes u tolla, titlob l-ilsna, tfaħħar l-Alla. Rajt il-mirakli, doqt il-fejqan tal-mulej, rajt knisja ġdida, ħajja vibranti, tkanta, tolli idea, abbandonata fidejn il-qawwa Alla. Biex drabi mbagħad il-mulej jibda jneħħilna din l-esperjenza sabiex aħna nfittxu l-Alla lih innifsu. B'fidi għamja, b'fidi pura, u mhux fuq ħass. L-ewwel littra ta' Pietru kap 1 vers 8 jgħidilna hekk. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih ħadd li issa mintom xtarawh intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser. Kemm sabiħa. Għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh, għad li issa mintom xtarawh intom temnu. Fih. Kemm sabiħa ma tarax u tħobbu, ma tarax u temmen fih. Il-fidi tagħna hi daqshekk profonda u qawwija
biex Ġesu jġibna f'din il-fidi ħafna drabi isu jistaħba. Biex aħna l-fidi tagħna tkun purament mibnija fuq il-kelma tiegħu u fuqu u mhux fuq l-emozzjonijiet u l-esperjenzi tagħna. It-tieni purifikazzjoni li Ġesu jagħmel fina meta jinħeba fil-ħajja spiritwali tagħna hija il-purifikazzjoni fit-tama. San Pawl fl-Ittra Rumani kapitlu 4 vers 18 jitkellem dwar Abraham u jgħidilnek meta ma kellu ebda tama, Abraham it-tama u emmen u sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Meta kellu ebda tama, Abraham it-tama u emmen. Fl-ġrajja ta' Abraham Alla nħeba. Ħalla l-Abraham ikompli jikber u jara li kien iktar diffiċli li kollu din it-tarbija li Alla wedu. Din it-tarbija t-tardjat ħafna maġiet. ħafna. U Alla donnu nħeba qudiem il-weda tiegħu. U allura Abraham ma kisteta jara l-ebda tama, żmien għaddej iktar diffiċli biex ikollu tarbija minn Sara, Alla donnu mhux qed jintervjeni, it-tama ġismu qed ixieħ, it-tama tiegħu qed tonqos, u meta ma kellu ebda tama, Abraham it-tama u emmen. U kellu il-liben tal-weda, il-liżak. Allura t-istiex drabi aħna anka il-mulej fid-dlam moħbi ikabbar fina tama vera. Li jiena nibqa' nittama li l-wedid ta' Alla ħajseħħu. Li dak li Alla wedni se jsir anka jekk jiena dan bħalissa minix qed narah. It-tielet purifikazzjoni eżistija hija l-purifikazzjoni fl-imħabba fil-mixja tagħna. Ġeremija kapitlu 29 minn vrus 13 jidinna intom missejħuli u tiġu titolbuni u jien nismakom. Tfittxuni u ssibuni. Meta tfittxuni b'qalbkom kollha. Tfittxuni u ssibuni meta tfittxuni b'qalbkom kollha. Wara xi drab li mulej ħalina nibqgħu nfittxuh u ma nsibuhx mill-ewwel għax inkunu għadna maħniex qed infittxuh b'qalbna kollha. Jiġifieri bl-imħabba kollha li teżisti ġewwa fina. Inkunu għadna rridu l-Ġesu id-dinja, l-Ġesu ix-xitan, il-Ġesu id-dnub, il-Ġesu il-pjaċir. Imma mhux il-Ġesu biss. Aħna dina forsi naraw possibbli, ġifieri Ġesu biss siva. Meta qalbek hija maħkuma mill-Ispirtu t'Alla, l-Ispirtu t'Alla jgħajjad biss sabbam issir, l-Ispirtu t'Alla jieħdok kan Ġesu għax huwa l-Ispirtu ta' Kristu. U allura qalbna tkun ippurifikata f'din l-imħabba. Totali. Li jinħeba biex aħna nfittxuh b'qalbna kollha u allura nħobbuh mod sħiħ u mod totali eżistih. Raba ħaġa, hekk f'din il-mixja, il-mulej jippurifikana fl-abbandun totali fidejh, li aħna nintelqu kompletament fidejh. Imbagħad eżisti l-aħħar raġuni, raba raġuni għaliex aħna nistgħu ngħaddu minn ċerta nixfa spiritwali fil-mixja tagħna hija biex Ġesu jaqgħadna miegħu fuq is-salib kif huwa għadda mid-dlam tiegħu Alla tiegħi li xtaqtni, jgħaddi minna minn din l-esperjenza biex noffru dik id-dbatija għall-konverżjoni tal-midinbin. Bħalma nistgħu noffru dbatija fiżika għall-konverżjoni tal-midinbin għall-erwieħ ta' purgatorju, nistgħu noffru dbatija spiritwali għall-konverżjoni tal-midinbin l-erwieħ ta' purgatorju u tant intenzjonijiet oħrajn. Xi drab li mulejja għadna fis-salib miegħu mhux biss fil-ġisem biex ngħidlek imma anke fl-ispirtu u fir-ruħ tagħna. Jara eżisti din il-kelma tagħmlilkom ħafna u ħafna kuraġġ biex ma taqtawx qalbkom, ma tifqux titolbu, ma tkomplu titolbu, tkomplu tevanġelizzaw, tkomplu tresqu ħafna nies lejn Alla anka jekk intom tgħaddu minn nixfa spiritwali fil-ħajja tagħkom.